ħabtom fi xejn kif le Eritrean ta' 31 sena li jgħix San Pawl il-Baħar inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat bi vjolenza domestika. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Eman Heyman spjegat kif nhar il-ġimgħa li għadda għal ħabta s-satej u nofs ta' nofsinhar weġġa' gravi l-eks fajla tiegħu fl-imsejda. L-imputat ġie akkużat ukoll l-insulenta u weddet lil din it-tfajla u li kisar il-paċi pubblika. Id-difiża mmexxija mill-avukat tal-għajnuna legali Mario Caruana talbet għal-ħelsien mill-arrest hekk kif intqal kif ir-raġel kien vittma hekk kif fl-allegat argument it-tfajla gidmet lill-imputat f'idejh. Intqal kif ir-raġel ilu jgħix Malta għal iżjed minn 10 snin u li għandu post fejn jgħix San Pawl il-Baħar. Intqal ukoll kif hu għandu fedina penali nadifa. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u t-talba għal-libertà proviżorja ma ġietx milquha. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella appellat biex il-vittma titla' tixhed fis-seduta li jmiss. Il-Maġistrat Gabriella Vella tat ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma għal 5 snin.